Statistikament huwa ippruvat li meta mqabbel mal-bqija tal-Ewropa n-nisa Maltin huma fost lanqas li joħorġu jaħdmu. Għalhekk ħafna nisa jiddependu mill-irġiel tagħhom biex jieħdu ħsieb lill-familja, partikolarment mill-lat ta' finanzi. L-emendi fuq il-liġi tad-divorzju saħħew id-drittijiet ta' persuni li jiddependu finanzjarjament fuq il-parti l-oħra biex ikomplu jmexxu l-familja tagħhom il qudiem. Għalhekk l-emendi għal-liġi tad-divorzju huma ċari ħafna meta jgħidu li dak il-bniedem li ma jħallas il-manteniment fil-ħin u b'mod regolari lil martu lil uliedu jista' ma jingħatalux id-divorzju. Meta jkun hemm persuna li ma tkunx qed tagħti il-manteniment u ma tkunx qed tonora l-obbligi tagħha u tapplika d-divorzju, dik il-persuna li ma tkunx qed tħallas il-manteniment, id-divorzju ma teħdux. Anzi l-qorti tista' wkoll tara l-affarijiet tagħha u timponi garanzija tal-MATP biex għall-inqas il-5 snin li ġejjin ta' manteniment ikunu garantiti. L-emenda liġi tad-divorzju ddaħħal ukoll id-drittijiet ġodda l-persuni dipendenti anke waqt separazzjoni. Dritt ġdid li ddaħħal permezz tal-emendi l-ġodda u li l-manteniment għall-ulied jibqa' jingħata sa 23 sena jekk dawn ikunu qed jistudjaw full-time u ma jkunux jistgħu jmantnu lilhom infushom. Dan se jkun tajnuna b'mod speċjali għal dawk l-ommijiet li uliedhom ikunu baqgħu jgħixu magħhom wara li l-ġenituri ma jibqgħux flimkien. Għall-ewwel darba ddaħħlu wkoll linji gwida li għandhom jimxi magħhom il-qorti meta tiddeċiedi kemm u kif għandu jingħata l-manteniment. Iddeċidejna li waħda mill-linji gwidi tkun illi nippremjaw dawk in-nisa illi jkunu waqfu mix-xogħol biex irabbu l-ulied. Aħna derilna li dak iż-żmien għandu jittieħed in konsiderazzjoni biex wieħed jiġi biex jikkalkola il-manteniment bħal m'għandu jieħu wkoll in konsiderazzjoni iż-żmien illi l-mara tqatta biex tieħu ħsieb id-dar. Il-liġi ħasbet ukoll għal ċirkostanzi fejn il-ġenituri naturali tal-ulied ikunu nieqsa, mhux f'Malta jew mhux magħrufa. F'dak il-każ il-missier jew l-om tar-rispett li tkun iżżewġet lill-ġenitur naturali ikun obbligat jgħin fit-trobbija tal-ulied biex bekk l-ulied jitrabbew fiktar sigurtà u b'mod aħjar.